Jidher li l-immigranti abbord il-bastiment Kurdi se jiddaħlu Malta fil-ħin li ġej. Però għadu mhux ċar jekk Malta hux se żżomm uħud minn dawn l-immigranti. Dan kien konfermat minn tweet tal-Ministru tal-Intern Franċiż Christopher Castaner. Huwa saħaq li Franza u l-Ġermanja flimkien ma' pajjiżi oħra Ewropej kienu se jaċċettaw lil dawn l-immigranti f'pajjiżhom. Fl-aħħar sigħat il-Gvern Malti kien mitlub jintervjeni fil-każ ta' dan il-bastiment li bħalissa jinsab f'nofs ta' baħar. Dan wara pressjoni li saret fuqu minn pajjiżi oħra kif ikkonferma il-Prim Ministru nnifsu. Din hija problema li ma ħolqitix Malta, sitwazzjoni ma ħolqitix Malta u qegħdin niġu mitluba illi insolvuha aħna. Il-bastiment Kurdi li fuq hemm ma' 60 immigrant ilu aktar minn ġimgħa bejn sema u ilma. Matul din il-ġimgħa kienu evakwati lejn Malta żewġ immigranti nisa minn fuq dan il-bastiment wara li kellhom bżonn assistenza medika. Intant fl-aħħar sigħat 28 NGO appellaw lill-Prim Ministru sabiex il-Gvern jirrisolvi din il-kriżi kemm jista' jkun malajr. Bil-pressjoni fuq Joseph Muscat issa tidher evidenti.